festival biss ħajorganizza iżda ħajtella wirja minn ġemellaġġ li għandna ġewwa Ċipru. U fortunatament ukoll irnexxielna li 3 rappreżentanti mill-Kunsill ta' Marfug ġewwa Ċipru ser jiġu għal din l-attività. U il-mitħna ta' Xtarolla, l-unika mitħna li baqa' ġew Malta Għawdex li qiegħda titħan il-qam, ser tkun miftuħa għall-pubbliku, hija b'xejn, kulħadd idħul huwa b'xejn. Aħna lejn tagħna għandna li nkomplu nkabbru l-kultura tal-raħal tagħna u ma jistax ikun li l-turisti jiġu jarawha minn żmien għal ieħor, ġifieri għandna kumpaniji tat-turisti li jġibu t-turisti ġewwa fija onorevoli din xi ħaġa ta' sodisfazzjon għalija u nixtieq ukoll li inkabbar daw il-visitors ġewwa din il-mitħna illa għaliex hija mitħna li taffaxxina bil-mod li għadha kif taħdem regolari. Grazzi wkoll għall-kuratur li jew ħsiebha from A to Z u minn hawnhekk ukoll nixtieq nagħti l-kelma lill-kunsillier. Sindku, tanti xkemm nitlaqa' ngħid fuq l-affarijiet li għajdu hekk nieħu ħsieb id-dekasseru tiegħi biex intellaw dan l-inizjattivi. Dik kienet it-tieni sena tagħna li ħantellaw din Tieni ħaġa nixtaq ngħid, fuq nota anke personali, qed nieħu pjaċir li setejna l-Hospice Movement, ngħidha minn mod personali għaliex kif fakritni sewwa waħda mill-attivisti. Hawnhekk mami tiegħi għamlet snin sħaħ attiva f'din l-entità li tgħin l-iktar nies vulnerabbli f'aktar kumdità, f'aktar tranquillità u feliċità in-nies li jkunu ħafna minnhom morimondi. U allura għalija din hija ħaġa ta' min jgħinna u naħseb li kien ħsieb nobbli tiegħek, Sur Sindku, illi ddikjarajt illi minn dik magħruf ħafna, però għandek element ta' nies li jaħdmu dan il-qasam. Iktar u hekk, iktar minn hekk irridu nqisu wkoll li fil-baħar hemm dinja kompletament ħanidot li ma tantx narawha, però għadha hemm dinja differenti minn dak li qed ngħixu fiha. Għaliex tajjeb li nippromovu x'hemm anke għaddej fil-baħar. Tantu hekk li flimkien kif ħa nippromovu dan il-qasam ukoll. Fost l-aktar investimenti li ser tagħmel l-Unjoni Ewropea flimkien anke mal-pajjiż biex intejbu l-qasam tas-sajt huwa f'dan is-settur partikolari. Settur li għandu potenzjal qawwi, potenzjal li jkompli jim. Jiena nirrepeti li jiena forsi ntqal Sur Sindku u sħabi kollegi, din hija t-tieni sena illi se tkun organizzata din l-attività naħseb fit-2 Ġunju. Sieħbi diġà elenka daqsxejn l-attività